sentejn ilu inti ġbit. Dak ix-xeni tal dak is-serja Dinatopia, eżatt dan tal-Disney. L-istess eżatt l-istess. Ma l-inkwadratura, tara l-inkwadratura hija interessanti biex miex ħaġa fin-nofs, il-bilanċ tal-picture is quite interessanti, eh? Għax din issa l-indipendenza. L-indipendenza hawnhekk, l-indipendenza. L-Union Jack biex titla' l-bandiera Maltija. Jemmaħna. Dak kienu dużmu kollu li tali għamilna fija. U Malta tieħu l-indipendenza. Biex daw l-affarijiet ma jibqgħux isiru iktar suppost. Again, użu ta' disrespett għalodna li użajna l-indu Malti u waqqafniħ kif kuna naqqafniħ. Kien għajjem kontroversja kbira dal-film, ta' kienu tkellmu fuq ħafna u tkażaw ħafna. Niftakar il-mamma tiegħi. Hawnhekk again. L-airport l-antik taħalluqa. Ma nafx għadni ma nifhimx li nnifsi għaliex iddeċidejt. L-airport l-antik taħalluqa. Nuri il-crew preparing for a shoot. Ma niftakar il-mamma tiegħi kif kont ngħid tisma' Pritka il-Hamrun li fejn il-qassis kien qed jitkellem kontra l-film biex kien ma qiegħda hemmhekk. Tisma' din il-Pritka kontra t-tifel tagħha, kontra l-film ta' t-tifel tagħha. Dan kif kien l-airport tagħna, dan kien kollox. L-airport ħalluqa. L-airport ħalluqa. Arrivals u departures kienu fl-istess sala. Hekk kien il- Naturalment. L-uniku mezz fej Fredu seta' joħroġ minn din il-gaġġa kienet li jitlaq il-barra minn hawn. Attent li ma titlifx l-ajruplan. Iżda Fred, għamel kuraġġ. Blajn li ma talla ma jkun jonqosok xejn. Hawnhekk ħriġna il- spiċċajna bil-bidaċxot fej Fredi ħares eżattament lejna. Aħna qegħdin ġo gaġġa jew inkella m'aħniex. Dak kollox. Għalhekk ispiċċa il-gaġġa. Ġuż nirringrazzja qalbi kollha tal-li għamil dan ix-xogħol favolus. Huwa interessanti li tara. Mingħajr l-għajnuna tiegħek dan kien jintilef għaldejn. Li tara da kollu wara da snin kollha, I mean. It's a feat għan-nies li ħadmu fuq u ovvjament illa għaliex ħadmu fuq xi ħaġa li totalment kienet ġdida wkoll għalihom. Però għamluha dedikazzjoni u bi professjonalità. Taftakar dan fuq xi sema kull għamluha fuq Romblu. Romblu. U kuna ntellgħu hekk. Ħajre u lini lid-DIY. DIY kien Department of Information, għaliex kien parti qabel mill-COI ta' Londra. Arranġamenti mużikali. Spiru Buħaġar. That's right, mela. L-organi, Spiru Buħaġar kien daqqu. Charles Arrigo. Dan nafs il-cast illum u ħallina tiġġallu. Ħallina, iva. Vittorin, Charles, Victoria, Pap. Semmi il-kru tijak li ħadmu fuq. Il-kru li ħadem Anne-Marie ħadmet ħafna fuq il-kulur. Julian Kalleja l-istess ħadem ħafna fuq. Għax ħadu sections differenti. Manuel il-ħin kollu jħares u jippruvaw isibu sistemi.
biex naslu għal-rizultat li kena bżon. Joe De Bono iħor, incidentalment, għandi iħor Joe De Bono jaħdem maħna, ħassib il-resinking tal-materjal kollu. U bejnietom voldiri għamlu bieċa xoħol illi it took time għax ħadu roughly sentej, ovvjament sentej mhux kontinu, sentej in between jobs oħra li kellhom jagħmlu. Paolo Boġej, Viktor Portugas, Richard Spiteri kien dak it-tieni żagħżugħ. Min ħaħseb il-tqabbil il-sinking? Joe De Bono kien kontinwament jaħdem fuq il-sinking u għax aħna restawrajna ma missejna xej mill-origin, għax jekk taqbad tirrestawra is-sound u ġibu. No. Allora titlif lum il-kwalitajiet tiegħu mbagħad. Kien hemm affarijiet fejn xtaqt li nagħmlu mod ieħor, però derinna li restawru restawru m'għandniex immissu assolutament l-oriġinal. Żgur. Plus li kellna nies li jgħidu. Allura anke fejn xtaqt nibdel il-vuġi ta' Viktor Apap meta Viktor Apap kien telaq. Nista' tagħmel xejn iktar. Żgur. So tajjeb. It was a good teamwork. Again, u film li mamul minn Total Amateurs, b'dedikazzjoni kbira. U nispera li għall-inqas jagħti ispirazzjoni żgħażagħ illum li għandhom iktar faċilitajiet biex jagħmlu ħafna aħjar. Nirgrazzjakom, jiena Mario Soppardi. Joe De Bono.